bla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. L-għodwa tajba u l-festa tajba lil kulħadd, lilkom hawn qudiemi preżenti u daw kollha li qegħdin isegwuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħuti, f'din is-solennità tal-prinċpijiet tal-Apostli San Pietru u San Pawl ejjew niċċelebraw din l-Ewkarestija u noffruha l-irwieħ ta' Paula Bonello u Claire Grima. Filwaqt li nistieden lilkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru dan il-quddiesa. Inti t-triq li twassalna għal-għand Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu ħnina. Inti lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla. Infaħru, inroddulek ħajr. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Alla ħaruf t'Alla, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għalex int waħdek qaddis. Nitolbu, o Alla, int timlina b'ferħ qaddis f'dan il-jum ta' festa solenni, f'ġieħ l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għamel li l-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom, kif bihom int għejiet fija is-sissien tar-reliġjon bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għal ħabta ta' dak iż-żmien is-Sultan Erodi mett idu fuq xi wħud mill-Knisja biex jaħqarhom. Huwa qabad lil Ġagbu u Ġwanni u qatalu rasu. Imbagħad meta ra li dan oġob lil-Lut, qabad lil Pietru wkoll. Dan kien fi żmien il-festa tal-Ażmi. Meta arrestah u tefgħu il-ħabs, bagħat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu għassa tiegħu, bil-ħsieb li wara lejt iresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lill-Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn żewġ soldati marbut b'żewġ ktajjen u kien hemm għases oħra mal-bieb tal-ħabs. F'daqqa waħda dejher anġlu tal-mulej u dawl idda mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu, qajmu u qallu, malajr, u l-ktajjen waqgħu minn ma jdeh. Imbagħad l-anġlu qallu, tħażżem u ilbes il-qorq, u Pietru hekk għamel, u raġa' qallu, dawwar il-mantar miegħek u wejja warajja. Pietru ħareġ u mar warah bla ma ntebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien veru, stħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni wkoll u waslu ħdejn il-bieb tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew it-triq flimkien meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdeh.
Imbagħad Pietru ġie tiegħu u qal: Issa naf tassew li l-mulej bagħat l-anġelu tiegħu u ħelisni minn Erodi u minn dak kollu li l-Lud kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej. L-anġelu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. L-anġelu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Kull ħin imbierak il-mulej tifħiru dejjem fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. L-anġelu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien, jinfittix lill-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelesni. L-anġelu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Ħarsu leħu jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkolkumx għax tistħu, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semmu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġelu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. L-anġelu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħieni il-bniedem li jistken fih. L-anġelu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu Timotju. Aziz, ngħid għalija demmi ġa mxerred b'sakrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabad it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija il-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum iħallasni l-mulej l-imħallef ġust u mhux lili biss, imma wkoll il dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Imma il-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħalq lill-jum. Il-mulej jeħlisni minn kull denni u ħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Inti Pietru u fuq din il-ġebla jiena nibni l-knisja tiegħi bil-bibien tal-infern ma jelbuwiex. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? U huma weġbuh, xi ħud Ġwanni il-Battista, oħrajn Elija, oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż xmun Pietru u qallu: Inti il-Messija bin Alla il-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: Ħieni int xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u riek dan, imma missieri li hu fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jien nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet, u kull ma tħoll fuq l-art
ikun maħlul fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej mela llum il-Knisja Capital, mhux il-ġebel, il-Knisja Capital. Qed tagħmel is-solennità l-iktar gratoli ta' dawn iż-żewġ bnedmin Xmon isir Pietru, Sawl isir Pawlu. Ħanejdu xi ħaġa fuqhom. It-tnejn li huma kienu Lut. Però ma kienux joqogħdu fl-istess pajjiż. Wieħed Xmon Pietru ġifieri kien mill-art imqazza, mill-parti ta' fuq, mill-Galilija, Kafarnaum ħdejn il-baħar, għalhekk insajjiet ħdejn il-baħar tal-Galilija. Baħar kbir, il-Maħellu però, il-Maħellu. Xmon hemmhekk twieled u hemmhekk kien hemm id-dar tiegħu meta miżżewweġ kien joqgħod hemm mill-Galilija. Ludi. Sawlu wkoll kien ta' familja Ludija imma kemm minn Tarsu taċ-Ċiliċja il-bogħod it-tnejn minn xulxejn. Xi fisser it-tnejn kienu Lut? Ifisser illi kienu jimxu fuq it-tagħlim tal-kotba mqazza tat-Testament il-Qadim. Jiġifieri kienu jisimgħu il-qari mill-profeti, Ġeremija, Eżajja, Amos, il-profeti. Kienu iħarsu, jiġifieri josservaw jum is-sibt kif disgrazzjatament aħna qegħdin nitilfu jum il-ħadd. Disgrazzjatament jum is-sibt, għax il-Lut jum is-sibt ħarsu xabatt. Allura Pietru u Pawlu u kienu wkoll imorru fil-Knisja tagħhom li aħna nsejħula is-sinagoga. Is-sinagoga kienu jmorru hemmhekk x'jagħmlu fis-sinagoga? Jaqraw il-kotba mqazza u kantaw is-salmi l-istess bħalna l-Antik Testament. It-tnejn li huma. It-tnejn li huma meta tfarfru, kibru, ħanaqbżu ftit. Sejħilhom Ġesu. Il-Pietru Ġesu kien il-Galilija, jaraħ ma' missieru Ġona, missier Pietru kien jismu Ġona. U maħuħ Indrija hu Pietru. Allu ejja warajja, imxi warajja. U nagħmlek sajjiet imma tal-bnedmin ejja warajja. U Pietru kella u niżżel. Għalkemm Evanġelju jgħid minnu fih beda jimxi jisma' il-Ġesu jgħallem u jaraħ jagħmel il-mirakli. Ġesu għajatlu b'mod ħelu il-Xmon. Ejja. U dak mar. Speċjalment meta darba għamel dik il-qabda mirakoluża. Illa ħwina. Żewġ daqjes kienu ħajerqu bil-ħut li qabdu. Dan x'taħbidu, dan minnu. Lill-ieħor jibes Fariżew bin il-Fariżew ibsejn sejjer jarresta l-insar. Ma kienx jaf minna li kien qed jagħmel ħaġa tajba. Għax skont Sawlu, u veru, ir-reliġjon Ludija kienet ir-reliġjon tagħhom ta' Mosè, il-kmandamenti, allura semma li kien hemm nies Damasku mill-Lut saru insara u tant kien fanatiku Sawlu li sejjer kellu l-karti fidejh il-permess imur jaqbadhom, jorbothom,
iġibhom Ġerusalemm, irressaqhom quddiem is-Sinedriju biex jikkundannaw għax ċaħdu skontu, ċaħdu ir-reliġjon ludija sħejjer irrabjat. U hemmhekk l-istess Kristu ħelu li sejjaħ il-Pietru, issa l-istess Kristu hawnhekk qiebes isejjaħ il-Pawlu. U jgħidu dawk il-kelmiet xmon, Sawl, darbtejn, Sawl, għax qiegħed tippersegwitani, għax qiegħed taħqarni, kien diġà xeħed ħafna nies il-ħabs qabel ma mar Damasku, għalex qiegħed tagħmel hekk? Waqa' għama, min int, Sinjur, min int? U hemmhekk saret il-bidla tiegħu, dik li aħna ngħidulha il-konversjoni. Pietru jimxi wara Ġesu, Pawlu wara din il-bidla, wara din l-esperjenza, jiltaqa' ma' Ananija, jagħmdu jaqa' xhur minn għajnejh għax kien għama, u beda jippriedka il-Ġesu ta' Nażaret. It-tielet, Pietru ippriedka l-aktar lin-nies Lut bħalu, l-aktar li għamel prattika il-missjoni tiegħu Pietru kienet ma' nies sħabu Lut. L-ieħor Pawlu ippriedka u ġera u bata, se nkellimkom fuq id-batija, fost dawk li ma kienux Lut ngħidulhom pagani, ġinus. Għalhekk ngħidu l-apostlu tal-ġinus, l-apostlu ta' dawk li kienu pagani, ma kienux jafu bil-profeti, ma kienux jafu b'jum is-sibt, ma kienux jafu bil-Messija, pagani. Allura wieħed fost il-Lut, l-ieħor fost il-pagani, evangelizzatur. Number 4, it-tnejn ħut il-eżiż, it-tnejn biex waslu il-Vanġelu ta' Ġesu batew ta' fawx, batew. Il-Gustusa dini tgħallem it-tajjeb, tiftaħ għajnejn in-nies biex jimxu triq tajba, tridilhom il-ġejt u l-premju jkun jikkastigawk, isawtuk, jixħtuk il-ħabs, kif hekk għamlulhom il-wieħed u lill-ieħor. Smajna l-ewwel lezzjoni, Erodi xeħed il-ħabs u dan il-povru sajjiet, isemmewa ta' għara xeqrajna, il-dal povru sajjiet il-ħabs għamel miegħu għassa tiegħu 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed, ġifieri 16 soldat ma tal-povru sajjiet. 4 gruppi u kull grupp fih 4 soldati, 4 times 4, 16. Dal-povru sajjiet Pietru. Xaħtu l-ħabs u miegħu xaħetlu 16 soldat. Pietru dan, għax qed jgħallem, għax qed jagħmel il-mirakli, dak il-matub. Mbagħad xi ngħidu għal Pawlu. Id-batija li bata Pawlu. U stess jgħid, darba minnhom jgħid, isemgħuni, jgħid Pawlu 5 darbiet ħadd minant il-Lut l-40 daqqa neqsin waħda. 3 darbiet sawtuni bil-virek. Dak tafu xi ġifieri? Ġifieri 5 darbiet San Pawl ħa il-flagellazzjoni tal-Lut. Ikunu jtuk 40 daqqa. Allora neqsin waħda. 5 darbiet. Imbagħad ħa
3 darbiet il-flagellazzjoni tar-Rumani bħalma ħa Kristu darba ħada, Pawlu 3 darbiet bil-vergej. U ħabs Efesu, u bil-lejl m'għandux fejn jorqod u fejn jiekol. U n-nies għassa tiegħu. Għaliex? Bata biex iwassal il-messaġġ ta' Kristu. L-aħħar ħsieb. Qed naqbis la. Alla ried. Alla. Li t-tnejn li huma għalkemm kienu l-bogħod minn xulxin fil-missjoni, imma 2 li huma jispiċċaw l-aħħar snejn ta' ħajjithom ejdu li fejn isa. Ruma. L-aqwa tad-dinja ta' dak iż-żminijiet. Ruma hemmhekk it-tnejn jispiċċaw hemmhekk. U 2 li huma jieħdu il-martirju għal Kristu, ixerdu demmhom għalhekk libs l-aħmar dal-għodu, ixerdu demmhom, imma kejf? Ara kemm gustusa, ara kejf. San Pietru, fejn irċieva l-martirju San Pietru? Ruma kienet imdawra waħda minn 7 montanji kolline. Waħda minnhom hija l-għolja tal-Vatikan. San Pietru hemmhekk ħal martirju fejn illum il-qabar tiegħu qiegħed hemm fejn illum hemm l-aqwa monument, l-aqwa ġawra, l-aqwa knisja tad-dinja, San Pietru. Hemmhekk arkeoloġikament ippruvat li dik il-famużissima koppla ta' Michelangelo mibnija preċiż taħta hemm preċiż il-qabar ta' San Pietru. Provat illum. U xi kwalità ta' mewt ħa Pietru? Kellu di. Allura rridu jtuħ il-mewt tas-salib, isalbuh. Allum imma jien, isemgħu kemm sabiħa ta'. Allum imma jien ma jistħoqlix li jimmut imsallab bħalli mgħallem tiegħi. Mela kejf? Salbuni rasi l-isfel. U fil-fatt il San Pietru salbuh rasu l-isfel. Għax qallhom jien ma jistħoqlix nissallab bħalli mgħallem bħal Ġesu. U salbuh hemmhekk fuq l-għolja tal-Vatikan fejn illum nirrepeti hemm il-Knisja l-koppla dik l-opra tant kbira, San Pietru. L-ieħor sieħbu ukoll ħal-martirju San Pawl. Imma San Pawl, isemgħu talmu, kellu l-passaport ukoll barra li kien ludej kien inserta ħa passaport Ruman, kien Ruman. U tkun Ruman dak iż-żminijiet, allura l-Rumani lil nieshom stess ma kienux jagħtuhom ara kemm gustusa il-mewt tas-salib, għax il-mewt tas-salib l-aħwa hija l-iktar mewt umiljanti li tbaxxejk, li ġibek xejn u skużi tmut msallab. Allura l-Rumani ma kienux jagħtuhom il-mewt tas-salib, jaqtgħulhom rashom. U Pawlu li kien ċittadin Ruman ħaduh barra fuor l-Mura fejn anki hemmhekk hemm bażilika oħra tal-Aġeb mibnija fuq il-qabar fejn San Pawl għatawlu rasu. Skont it-tradizzjoni jgħid ukoll San Eusebju ta' Ċesarija l-istoriku li ras San Pawl qabżet 3 darbiet u kull fejn qabżet teletajn hemm post Ruma jismu 3 fontane fejn ir-ras ta' Pawl qabżet u ħareġ l-ilma sinjal tal-imħabba li dan l-apostlu kellu għal Ġesu. U llum il-Knisja ħuti qiegħda poġġilna r-riflessjoni tagħna il dawn iż-żewġ kolonni, iż-żewġ prinċipijiet,
iż-żewġ tidwal luminarja, ħanajdula imminarja, l-luminarja, il-kelma imminarja ġeja minn lumen dawl, l-lum il-ġurnata tad-dawl, id-dawl tal-fidi li xerdu dawn iż-żewġ apostli kbar, Pietru u Pawlu, il-kolondi. U min huma s-suċċessuri tagħhom? Smajna l-Vanġelu. Inti Pietru u fuqek nibni l-Knisja tiegħi. Lilek nagħti l-infitaħ u Pietru tagħna llum huwa il-Papa Franġisku. Il-Papa Franġisku, is-suċċessur dirett ta' San Pietru. Ejjew ħut il-eżis nroddu ħajr l-Alla dal-għodu għal din il-ġurnata hekk għażiża u nweduh li nimxu dejjem fuq it-tagħlim li jwasslilna il-Papa Franġisku. Inqumu bil-wifqa u flimkien nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak u f'Mulej wieħed. Iben waħdini tal mnissem Alla min Alla mnissel mhux magħmul niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin minn Marija Verġini u sar bniedem salbu ħalina mietu difinuh fit-tielet jum għamil bejnumiet skont il-kodba mqazza. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja u s-saltna tiegħu li ġej mill-missier li jum mweġġaħ u li tkellem fil-Knisja waħda. Ħuti jeżis fil-waqt li niċċelebraw l-Apostli Pietru u Pawlu li fuqhom Kristu bena l-Knisja tiegħu nitolbu. Mulej, iqaf mal-Knisja tiegħek. Għall-Papa u għall-isfijiet l-aktar għall-Arċisqof u l-Isqof tagħna biex bħala suċċessuri tal-Apostli ikomplu jmexxuna nitolbu. Mulej, iqaf mal-Knisja. Għall-insara li qed isofru persekuzzjoni minħabba l-Evanġelju biex jibqgħu sħaħ sal-aħħar nitolbu. Għall-mexxejja tan-nazzjonijiet biex ifittxu l-paċi u r-rispett bejn il-bnedmin nitolbu. Għalina biex nibqgħu magħquda fl-imħabba mas-suċċessur tal-Apostlu San Pietru, ġifieri il-Papa Franġisku, u nibqgħu sħaħ fil-fidi li waslilna missierna San Pawl nitolbu. Mulej Alla tagħna ħares il-poplu tiegħek u għat-talb ta' San Pietru u San Pawl għatina fidi. Bi Kristu sidna. Afu Itolbu ħudi biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox.
għamel mulej li jittalb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal qudiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek u bl-istess talb ikollna l-għajnuna tagħhom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tassew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax inti jogħġbok timla bil-ferħ li bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru il-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mallem għaref fit-tfissir tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael, l-ieħor xerret il-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu il-familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ li d-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli nfaħruk u intennulek bla qiegħda Qaddis. Osanna fil-ola, imbierek. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati għal-ħobs radlek il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli San Pietru u San Pawl l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Tiġi saltnatek ħobżna. Ħalisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jiet l-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek għatija sliem u l-għaqda li jintrid fija int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn paċi. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħelna għalina. Danu Ġesu il-ħaruf talla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, nitolbu. Għamel mulej li jittalb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal qudiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek
u bl-istess talb ikollna l-għajnuna biex niċċelebraw dawn is-sakrifiċċji bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Sidina il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Qabel immorru jew insellmu l-Marija billi ngħidu la tliet Ave Marijiet. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu Sultana tal-Familja, morru fil-paċi ta' Kristu. Infaħru